fl-ewwel okkażjoni tiegħu li jindirizza l-Korp Konsolari, il-Prim Ministru Robert Abela tenna li Malta għandha bżonnhom sabiex issaħħaħ ir-reputazzjoni tagħha barra minn xtutna. Għandna bżonnkom bħala pajjiż. Intom essenzjali aktar minn qatt qabel għal pajjiżna. Intom il-partners ta' dan il-gvern biex pajjiżna jikseb ir-reputazzjoni tajba li tixraqlu. Fost oħrajn semma tkabbir ekonomiku bla preċedent u li permezz tiegħu Malta se tagħmel avvanzi kbar fuq sma oħra differenti. Reputazzjoni ta' ekonomija l-aqwa fl-Ewropa bit-tkabbir medju ta' 4.7%. Ekonomija b'saħħitha li twassalna biex pajjiżna l-ugwaljanza tingħata priorità. Waslu l-messaġġ li Malta hija art fertili ta' opportunitajiet għall-investiment u biex tgħix ħajja aħjar, għall-kwalità ta' ħajja aħjar. Il-Prim Ministru qal li pajjiżna huwa eżempju ta' kif titħaddem l-ugwaljanza fejn dan il-pajjiż ma jaħarix lejn is-sesswalità tiegħek imma jagħtik id-drittijiet għax l-importanti għal pajjiżna hi mhux int min int jew minn fejn ġej iżda x'tista' toffri. Sejjaħ lil pajjiżna bħala pajjiż ta' ugwaljanzi għax uliedna jingħataw lodot edukattivi b'xejn u kulħadd għandu aċċess għal saħħa b'xejn. Qal li pajjiżna qed jagħmel riformi legali, infrastrutturali, soċjali u ekonomiċi bla preċedent. Bħala gvern bil-kabinett il-ġdid maħtur minni din il-ġimgħa inwedkom enerġija, kontinwità u serħan il-moħħ biex inkomplu niksbu flimkien is-suċċessi bil-bidliet meħtieġa. Flimkien irridu niċċelebraw aktar is-suċċess ta' pajjiżna li xi kultant ma ntuhomx biżżejjed prominenza. Fakkar kif il-Forum Ekonomiku Dinji jqis lil Malta bħala l-aktar pajjiż stabbli ekonomikament fid-dinja li l-konsum tal-familji kiber bi 3%. Semma li s-sena li għaddiet il-kumpaniji kellhom lieħ ta' 2500 miljun euro aktar u f'6 snin ir-rata tal-impjiegi qabżet il-medja fiż-żona euro tant li l-att ta' impjiegi żdiedu b'64,000. Il-Prim Ministru tenna li l-mod kif tqassam il-Kabinett jiggarantixxi li dan is-suċċess ikun kontinwu u jassigura enfasi fuq prioritajiet meħtieġa bħal l-ambjent, il-ġustizzja u l-governanza. Fl-indirizz tiegħu waqt din il-laqgħa dekan tal-Korp Konsolari Godwin Bencini faħħar il-miżuri li daħħal il-Gvern fl-aħħar snin biex iwieżen lill-pensjonanti. Waqt li appella lill-Gvern biex il-ġid ikompli jinfresh ma' kulħadd huwa tal-awguri tiegħu lill-Prim Ministru għall kariga l-ġdida tiegħu. U għatenna li l-korp kollu jinsab konvint u għandu fiduċja fil-Prim Ministru ġdid sabiex jassigura isem mill-aqwa għal pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.